Iktar minn 3300 student se jibbenefikaw minn sena internet b'xejn permezz ta' voucher b'valur ta' €300. Inizjattiva mirata lejn studenti eligibbli għall-istipendju li matul is-sena akademika 2025-2026 bdew jistudjaw għall-ewwel darba fil-livell post-sekondarju fosthom fil-Junior College, il-Higher Secondary, l-MCAST u l-Istitut tal-Istudji Turistiċi l-ITS. Permezz tal-iskema li studenti se jkunu jistgħu jibbenefikaw minn servizz tal-internet għal 12-il xahar mingħand wieħed mill-fornituri tas-servizzi tal-internet fil-pajjiż. Il-Ministru għall-Edukazzjoni u l-Isport, Byron Camilleri, qal li l-inizjattiva tifforma parti mill-ħidma kontinwa tal-Gvern biex l-edukazzjoni tibqa' aċċessibbli għal kulħadd filwaqt li tkompli tnaqqas il-pis finanzjarju fuq il-familji u tiffaċilita l-aċċess tal-istudenti għall-għodot diġitali li llum huma essenzjali għat-tagħlim, ir-riċerka, l-komunikazzjoni u l-iżvilupp tal-ħiliet. Din hija miżura soċjali. B'dan il-mod qed niggarantixxu illi kull student f'Malta u Għawdex li huma eligibbli għall-istipendju jista' huma wkoll ikollhom l-aċċess għall-internet. Sabiex imbagħad ikunu jistgħu wkoll jużawh għall-istudji tagħhom. Studenti li qed itemmu l-edukazzjoni sekondarja tagħhom din is-sena se jkunu jistgħu jibbenefikaw mill-iskema s-sena d-dieħla sakemm ikomplu jistudjaw fil-livell post-sekondarju u jiġu konfermati bħala eligibbli għall-istipendju. L-iskema ddaħlet għall-ewwel darba fl-2021 u minn dakinhar il hawn aktar minn 9200 studenti benefikaw minn sena internet b'xejn. Din is-sena biss il-Gvern se jinvesti aktar minn €1,000,000 biex ikompli jappoġġja lill-istudenti fil-vjaġġ edukattiv tagħhom. Mit-tnejn l-istudenti eligibbli bdew jirċievu email biex jażlu l-fornitur tas-servizz tal-internet preferut tagħhom. Il-vouchers se jibdew jitqasmu minn nofs Lulju u jistgħu jissarfu sa 30 ta' Settembru li ġej.